Bdew ix-xogħlijiet fuq il-faċċata tat-tramuntana tal-Knisja Parrokjali taż-Żejtun. Dan ħabbru l-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici meta tlieta filgħodu żar l-istess knisja. Ix-xogħol li qed isir huwa t-tieni fażi tal-proġett, hekk kif is-sena l-oħra kienu rrestawrati 890 metru kwadru tal-faċċata tan-nofsinhar. Din hija t-tieni fażi tar-restawr tal-Katedral tal-Lvant taż-Żejtun fejn qed naraw li issa l-parti tat-tramuntana tiġi restawrata taħt is-supervizjoni tad-Direttorat tar-Restawr. Dan huwa xogħol importanti ħafna li l-bżonn ta' restawr fuq dan il-katedral kien kbir. Qal ukoll id-Direttorat tar-Restawr għaddej batta proġetti biex jirrestawra binjiet storiċi li jinsabu madwar Malta, speċjalment dawk li għandhom sinifikat storiku kbir. Il-faċċata tal-Knisja li qed tiġi rrestawrata bħalissa hija kkaratterizzata minn partijiet estensivi ta' tkabbir bioloġiku. Hija l-aktar faċċata preservata minħabba li hija l-inqas waħda esposta għal tixrib u tnixxif. Brabta mal-proġett taż-Żejtun, l-Arċipriet Dun Nikola Paċ rat ħajr u wera apprezzament għax-xogħol li qed isir. Napprezzaw meta jkun hawn xi ħadd jieħu l-inizjattiva propju biex jirrestawra dawn il-monumenti. Mhux possibbli għall-Knisja bil-mezzi li għandha illi tirrestawra monumenti kbar bħal dawn. Id-Direttorat tar-Restawr diġà ħadem f'70% tal-lokalitajiet ta' pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.